Il-Gvern skatta proċess ġudizzjarju bittra ġudizzjarja fil-primawla tal-Qorti Ċivili li permezz tagħha sostna l-pożizzjoni tiegħu fil-konfront tal-kumpanija Midi. Fil-protest ġudizzjarju firmat mill-Avukat tal-Istat, il-Gvern sostna li Midi ma wettqitx l-obbligi tagħha skont il-kuntratt pubbliku tal-15 ta' Ġunju tas-sena 2000 li bih ġew konċessi lilha b'ċens għal 99 sena artijiet u binjiet f'Tinja Point ta' Sliema u f'Manuel Island fil-Gżira. F'istqarrija l-Gvern qal li dan il-proċess ġudizzjarju qed jiddefendi l-pożizzjoni tal-poplu Malti dwar Manuel Island. Fl-ittra ġudizzjarja li ġiet ukoll pubblikata, il-Gvern għamilha ċara li l-kumpanija għandha tħallas il-penali dovuti minna u illi huwa mhuwiex biħsiebu jestendi t-terminu għat-tlestija tax-xogħlijiet jew jirrinunzja għal xi drittijiet skont il-kuntratt. Sostna li dan huwa l-ewwel pass li jirrifletti l-impenn pubbliku li tal-Prim Ministru Robert Abela biex l-art ta' Manuel Island tingħata lura lil poplu fl-interess u l-ġid tal-Maltin u l-Awċin. Fil-protest ġudizzjarju l-Gvern sostna li l-klawżola 8 fil-kuntratt tistipula li l-iżvilupp kellu jkun fil-biċċa l-kbira tiegħu lest sal-31 ta' Marzu 2023. Qal li la darba Midi naqset milli timxi ma' dan l-obbligu kuntrattwali l-istess klawżola tipprovdi li jekk id-dewmien itul għal aktar minn 3 snin u għalhekk jekk sa tmiem Marzu tas-sena d-dieħla il-Gvern ikollu li qed li jħassar il-konċessjoni enfitewtika fl-intir tagħha. Il-protest saħaq ukoll li jirriżulta ċar li Midi mhijiex fqagħda li timxi mal-obbligi kuntrattwali tagħha sa Marzu 2026 u għamilha ċara li din mhux se tiġi estiża. Il-Gvern temm jirreferi lil Midi għal bqija tal-kuntratt pubbliku minn fejn qal li jirriżulta li hemm diversi inosservanzi kuntrattwali oħra.